84% tal-każi kollha li nfetħu mal-Fondazzjoni għas servizzju l ħarsin Soċjali fis-sena 2022 saru mill-Maltin. Dawn il-każi mill-Maltin saru fil-maġġoranza tagħhom min-nisa fil-waqt li dawk miftuħa mill-barranin u mal-maġġoranza tagħhom miftuħa mill-irġiel. Rapport li ġie pubblikat riċentament mill-istess fondazzjoni bl-isem ta' Nationalities in Contact with FSWS Services Cases Opened in 2022 juri kif fil każ tal-barranin l-aktar każi li infetħu kienu minn persuni mir-Renju Unit Ume Siria, ta hum 2022, ta abel, zdiedu, u meqjus pajisterts. Isegwu għom persuni mis-Sirja, l-Italja, il somalja u l-Ukrajna, bil-maġġoranza taħħom ikunu mill-Europa. Ji li fiss-sena 2022 infetħu 10.319 il-kas, bet fuq s-sena qabel e kif l-2021 ġew il-reġistrati 10.689. Dan istudiju jixet u kol kif fil waqt li l-kazi miftuħa mil-barranin zdidu dawk mill maltin naqsu, anke grazzi għal diversi għajnuniet u servizz li taw mill fondazzjoni u benefiċċji ħrajn bħala parti mix xibka soċjali u fruta mill-gvern li baqgħet titjib tul l-aħħar snin. Dan hekk kif il-persentaġġ ta' Maltin fl-2021 kien ta' 78% b'kuntrast għal 75% i-reġistrati fl-2022.